Kien għal-ħabta ta' 8 tal-ħamis fil-għaxija meta l-inħawi tan-naxxar inksew minn sħaba ta' tħaħen suwed. Dan minħabba nirien qawwija li ħakmu żewġ imħażen fin-naxxar li kienu mimlija bil-kartun u plastik fost oħrajn. Minnu fih fuq il-post waslu bosta vetturi ta' attività naru 20 ta' pumpira li bdew jissiltu in-nirien. Jidher illi n-nar li qabad jikkonsisti f'materjal ta' plastik, kartun u xi materjali oħra fosthom l-injam. Matul il-ħidma delikata, TVM News jinsab informat li weġġaw 3 persuni, 2 minnhom kellhom jiddaħlu l-isptar fejn nsabu informati li sofrew xi ġrieħ u xi ħruq, dan ukoll brabta mal-fatt li ċeda s-saqaf u bħalissa hawn il-perit li qiegħed jevalwa l-binja sabiex jassigura li l-binja hija sigura. Fuq il-post id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colejro spjegalna x'ġara waqt li l-pumpira kienu qed jissiltu kontra l-fjammi. Għal-ħabta ta' xissija ta' filgħodu niżel saqaf fuq 4 pumpira li kienu ġiex uffiċjali u ġiex pumpira. B'xorti tajba ġifieri li wieħed intlaqat, sempliċement intlaqat minn Bricks, pumpira ta' NGO intradmet fir-realtà, imma wasalna li malajr u kellna ieħor ukoll li ħaraq daqsxejn biex ineħħi l-ġebel minn fuq il-pumpira li intradmet. Spjega li l-operazzjoni kienet delikata ħafna għax ma' ġenb l-imħażen li ħadu n-nar kien hemm maħżun sapun u tiner. Allura min-naħa tagħna ridna naraw li nżommu dak in-nar milli jkompli jinfirex il għaliex kieku kien jikkonsma parti kbira minn dan l-industrial estate. Spjega li minkejja li n-nar ilu kontrollat mis-satejn ta' filgħodu il-ħidma ma wfqitx hemm. Ninsabu f'punt li minħabba li t-temperatura għadhom għoljin, inti titqalleb il-materjal u allura tinħareġ il-materjal barra u jkompli jixxarrab sabiex jintefa' żgur kwalunkwe fdalijiet hot pockets ta' nar li qed ikun hemm. Is-Sur Colejro qal li fil-ħidma ntużaw 15 vettura ta' attività naru madwar 40 ħaddiem, magħhom pulizija, paramediċi u volontira li kienu fuq il-post biex jassistu għal dak kollu li seta' jinqala'. Il-Maġistrat tal-Assa Filip Galja Farrugia għaddej b'inkjesta biex fost oħrajn jistabbilixxi xi kkawża din il-ħsara li skont sorsi tammonta għal eluf kbar ta' euro.